Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg laqa fid-dar ċentrali lil parteċipanti tal-Fondazzjoni Alive wara li dawn lestew b'suċċess l-isfida tagħhom ta' ċikliżmu b'risq riċerka fuq il-kanċer. Il-parteċipanti rnexxilhom jagħmlu 1100 km f'6 ijiem fi vjaġġ li ħadhom mis-Slovakkja sal-Awstrija sabiex ġabru fondi għal ġlieda kontra l-kanċer u jkomplu jappoġġjaw ir-riċerka f'dan il-qasam. Matul il-laqa, Alex Borg feraħ liċ-ċiklisti għal kisba tagħhom u faħħar id-dedikazzjoni u l-ispirtu ta' solidarjetà li wrew matul din l-isfida u rringrazzjahom għall-impenn tagħhom favur din il-kawża u sostna l-inizjattivi bħal dawn jagħtu tama lil ħafna persuni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna l-apprezzament tiegħu lejn Alive Charity Foundation għal ħidma kontinwa tagħha fil-ġbir ta' fondi għal riċerka u awguralhom li jkomplu jibnu fuq is-suċċess li kisbu matul is-snin. Preżenti għal din il-laqa kien hemm ukoll id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Graham Bencini u Beppe Gallia.